Insemmilkom nilqakom għal programm News.mt, programm li llum se jkun qed jiffoka esklusivament fuq il-budget. U fatti, l-għada li ġie ppreżentat il-budget News.mt se jkun qed jesplora l-inċentivi li tħabbru b'mod aktar dettaljat. Se nibdew il-programm tagħna illejla billi neżaminaw il-prinċipji li madwarhom u nfassal il-budget għas-sena d-dieħla. Naraw. Sur President, ir-riżultati pożittivi ta' matul l-aħħar sena ma ġewx b'kombinazzjoni. Kienu l-frott ta' deċiżjonijiet għaqlin li ħa dan il-Gvern. Fid-diskors tal-budget għas-sena li ġejja l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna saħaq li dan il-Gvern għadu u se jibqa' determinat li jwettaq ir-riformi li hemm bżonn, kif minn mindu ħadd mexxija f'idejh inħoloq sens ta' direzzjoni, stabilità u ċertezza. Sisin sodi fuq ix inkomplu nibnu. Ħidma li se ssarraf f'riżultati tajbin, bl-impjiegi li komplew jiżdiedu b'rata għolja u rata ta' qatt li komplet tonqos għal livelli minimi storiċi. Bit-tema Malta nippremjaw il-bżulija, dan il-Gvern qed jaħdem biex jinċentiva u jippremja x-xogħol billi jtejjiblu l-valur. Irridu nħaddmu il-kunċett ta' making work pay bis-serjetà. Li toħroġ taħdem u tkun biżel jirrendi. Irridu nkomplu nwasslu l-messaġġ li l-benefiċċji soċjali qegħdin hemm sabiex iwiesnu l-minu fil-bżonn u mhux biex tinħoloq dipendenza fuqhom. Il-miri ta' dan il-Gvern f'dan il-budget huma li pajjiżna jikseb waħda mill-ogħla rati ta' tkabbir ekonomiku fl-Ewropa, li jiżdiedu l-impjiegi produttivi u r-rata tal-qatt tinżamm baxxa, li l-kontijiet tad-dawl u l-ilma jkomplu jorħsu, li jonqsu l-piżijiet fuq l-industrija u l-familja, li jkunu inċentivati l-ħolqien tax-xogħol u dawk li jridu jaħdmu, li jinħoloq ambjent business friendly li jrawwem il-kreattività u r-riċerka u li jinħolqu opportunitajiet ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat. L-an tal-Gvern u l-frott ta' tkabbir ekonomiku jkun investit f'pajjiżna u fil-Maltin sabiex ikompli jogħla l-livell tgħixin tal-familji. Dan billi jiżdiedu l-opportunitajiet u l-kwalità tal-edukazzjoni, jissaħħu u jittejbu s-servizzi tas-saħħa, jinvesti fl-infrastruttura u billi jsostni l-ġustizzja soċjali. Lan dejjem kien u jibqa' ċara lina li nibnu Malta li hija aktar b'saħħitha u ġusta fejn il-familji tal-ħaddiema u l-middle class ikunu jistgħu jgawdu l-aqwa livell ta' għejxin fl-Ewropa. L-aġenda ta' riformi hija maħsuba biex issaħħaħ il-familja biżla, tagħti spinta lill-intrapriżi u l-ħolqien tax-xogħol, tiġġieled kontra l-faqar u l-esklużjoni soċjali, tkompli tistabbilixxi soċjetà aktar ġusta u tagħti qafas ġdid għat-trasport pubbliku. Dan fil-waqt li tagħti spinta oħra l quddiem lil ħolqien ta' ġid Fawdex ikun varat programm ta' tiġdid għan-nofsinhar ta' Malta u tingħata prijorità lil ċerti programmi kapitali u l-ħolqien ta' spazji ħodor ġodda. Għall-ewwel darba ma' dan il-budget ġie ppubblikat rapport dwar l-implementazzjoni tal-budget tas-sena li għaddiet. Din turi bidla fil-kultura. Aħna mhux nitkellmu biss iżda nwettqu. Dan ir-rapport li juri li 80% tal-miżuri tal-budget għal din is-sena twettqu fil-waqt li 20% oħra jinsabu fil-proċess li jitwettqu. U bħala mistieden speċjali llum għandna lid-Deputat Prim Ministru Louis Grech qabel xejn grazzi talli tinsab magħna llum. Se nibda billi nistaqsik kif tiddeskrivi naf li mistoqsija pjuttost diffiċli però kieku jkolli nsaqsik kif tiddeskrivi l-budget li aħna kellna l-bieraħ. Kelli nażel kelma waħda kienet tkun budget ta' kredibilità. Hija budget li jagħti fiduċja l-ekonomija ta' pajjiżna u meta wieħed jara minn fejn tlaqna, ġifieri bil-kemm 19 il-xahar ilu għax daqshekk inna fil-Gvern, wieħed jassumi li għandna ħafna iktar meta wieħed jikkonsidra n-numru ta' miżuri li għamilna fil-budget tas-sena li għaddiet u f'dal-budget, wieħed jgħid tlaqna minn ekonomija li kienet pjuttost mhix dinamika, kienet staġnata, tlaqna minn excessive deficit procedure, ġifieri il-pajjiż kien għaddej minn proċedura ta' deficit li kienet il-fuq mit-threshold li titlob l-Unjoni Ewropea. U aħna, meta wieħed jikkombina l-budget li għamilna s-sena li għaddiet ma' dal-budget li għamilna dis-sena wieħed jara li dan huwa budget li jagħti fiduċja, jagħti ottimizmu, budget li ħares il-qudiem. Jekk wieħed anke ħares nieħdu aspett minnhom l-ekonomija tal-pajjiż. Mela tlaqna minn deficit li kien qawwi, s-sena li għaddiet
naqqasna d-deficit minn 3.7 għal 2.7. Id-deficit naqqasnieh nisperaw li naqsuh dis-sena għal 2.1 u s-sena għaddej ħan naqsuh għal 1.6. Da jirriflettilek li għandna ekonomija hija sana, għandek ekonomija li hija b'saħħitha u tirriflettilek ukoll li anke fi ftit żmien ieħor aħna qed nindirizzaw li il-budget tagħna ikun bilanċjat ma jkollniex deficit fih li din hija essenzjali. Qed ngħidu li sa 3 snin oħra aħna jkollna budget li jkollna break-even situation. Allura wkoll jibda jirrifletti fuq il-problema tad-dejn. Meta wieħed jara kejl ieħor ta' wieħed kif ħares lejn l-ekonomija, għandek l-impjiegi, ara kemm aħna ħloqna impjiegi li din hija essenzjali. Il-qatt li niżel ħafna, għandek l-inflazzjoni li niżlet. Allora meta wieħed jibda jħares it-tkabbir tal-ekonomija li dis-sena it-tkabbir tal-ekonomija u dawn huma kollha affarijiet li mhux mix-xejn jiġu daw tittaħdem għalihom. Minn 3.2 tkabbir fl-ekonomija qed nistennew li s-snin li ġejjin ħajkunu jaqbżu 3%, probabbilment ikunu 3.4, allura wieħed ikun ottimist fuq tal-budget. Budget li pjuttost li għamilna huwa budget li jagħti kredibilità kompletament il-miżuri, l-istrateġija li qed jagħmel dal-gvern. Jien nifokaw ftit fuq il-kunċett ta' tkabbir tal-ekonomija ja umbrella term li nisimgħu ħafna, però tangibilment meta ngħidu l-ekonomija qed tikber, tangibilment x'infissru biha din? Tfisser li għandek l-attività tiegħek, jiġifieri li għandek kemm dak li huwa l-ġid li qed jinħoloq, jiġifieri il-gross domestic prodott tiegħek qed jitlab tal-imod li qed jiġġeneralek ġid. Qed nitkellmu f'layman's language. U da eventwalment però li huwa interessanti li għamilna f'kull budget li għamilna aħna sissa, li dak il-budget li konna ħlaqna veru li aħna qed ngħidu ħadna ċertu miżuri li eventwalment allora mhux kulħadd ikun jista' jifhimhom. Però meta inti tibda toħloq il-ġid, allura tkabbir fl-ekonomija jfisser li inti għandek biżżejjed biex imbagħad anki tindirizza l-problemi ta' min għandu bżonn l-iktar, ta' minnu vulnerabbli, ta' minnu żvantaġġat. Allura inti tkun bit-tkabbir tal-ekonomija tiegħek, bl-attività ekonomika, bil-mod kif kabbart il-prodott domestiku tiegħek, allora inti tkun f'pożizzjoni li tista' ovvjament iġġib bilanċ fil-soċjetà tiegħek. U l-budget tagħna balli huwa budget ta' kredibilità u ta' fiduċja huwa budget bilanċjat. Jekk wieħed jara s-setturi kollha, jara jekk wieħed imur fuq iż-żgħażagħ, fuq il-familja, fuq il-business, fuq il-pensjonanti, fuq in-nisa, wieħed fuq is-single mothers, fuq il-garanzija tax-xogħol għaż-żgħażagħ, wieħed jara li aħna bdejna nindirizzaw minn dak il-ġid li bdejna nħolqu, bdejna nindirizzaw anki dawk li huwa żvantaġġat. Waħda mill-kritiċi ewlenin tal-Partit Nazzjonalista eżattament wara li ġie ppreżentat il-budget waqt konferenza tal-aħbarijiet kienet appuntu illi skont il-Partit Nazzjonalista l-ġid mhuwiex qed jitqassam b'mod ġust. Kif tirrispondi għal dan? Naħseb li anzi l-inqas kritika li se tsar li dal-budget li aħna qassamna il-ġid li għamilna b'mod inġust. Jekk wieħed biżżejjed jieħu eżempju tal-miżuri soċjali li ħadna, jekk hux l-aġġustament fit-taxxa biex tirrifletti l-kompens għall-għol tal-ħajja, il-bonus addizzjonali, l-in-work benefits, il-tempering tal-benefiċċji għas single parents. Dawn huma ftit mill-miżuri qed nassum li intom mbagħad eventwalment ħadd iżvolġu x'huma l-miżuri kollha li juri kemm fil-fatt tal-budget kien ġust. Jekk wieħed iħares b'mod oġġettiv għax faċli tajt li ma tqassamx tajb, wieħed jgħid fejn ma tqassamx tajjeb u fejn se tqassam aħjar. Jekk wieħed jidħol fid-dettall tal-budget u jara l-miżuri fil-fatt toħroġ anke mir-reazzjoni tan-nies in ġenerali. Jekk iċ-ċittadin ordinarju, ċittadin normali jħossu li għandu iktar wieħed irid jikkalkula l-budget meta bniedem jara jekk hux qiegħed aħjar jew għar milli kien. U jekk wieħed jara b'mod jikkwantifika jara illi fil-fatt kull individu huwa ħafna aħjar milli kien qabel. U hawnhekk wieħed jara hekk hux veru ġust jew le. Ekku infatti kif alludejt inti se ngħaddu għal servizz illi se jispjega aħjar il-miżuri illi tħabbru fil-baġit tas-sena d-dieħla.
Bit-tema Malta nippremjaw il-bżulija l-budget tal-2015 kien fih ħatta miżuri li fil-waqt li katru il-klima tal-ħolqien tax-xogħol kien immirat tal-implementazzjoni tal-viżjoni ekonomika tal-Gvern. Matul l-aħħar sena l-ekonomija komplet tikber b'mod konvinċenti u din is-sena se jkun irreġistrat tkabbir ekonomiku reali ta' 3.2%. Għal-2015 il-Gvern qed jimmira li jkollu tkabbir ekonomiku ta' 3.5%. Dan fil-waqt li d-deficit mistenni jinżel għal 1.6%, l-inqas rata f'34 sena. Kif tindika t-tema il-budget fih għat ġmielu ta' miżuri sabiex in-nies ma tibqax tiddependi fuq il-benefiċċji soċjali. Inizjattivi bħal in-work benefit fejn familji biż-żewġ ġenituri jaħdmu u bidħul baxx jingħataw sa massimu ta' 1,000 euro fis-sena għal kull wild sal-età ta' 23 sena. Fl-istess waqt ġenitur li jaħdem u jrabbi lil uliedu waħdu jingħata massimu ta' 1,200 euro għal kull wild. Fir-rigward ta' żgħażagħ ta' 23 sena li huma bla xogħol, dawn se jkunu offruti taħriġ u jekk jirrifjutaw mhux se jibqgħu jingħataw il-benefiċċju tanqat. F'każijiet ta' single parents taħt 23 sena li qed jingħataw għajnuna soċjali għal qatt, din tibqa' tingħata sakemm li żar wild ikollu sena. Wara dan il-perjodu, l-om tiddaħħal fil-Youth Guarantee u tibqa' tibbenefika mill-għajnuna soċjali u child care b'xejn. Matul din is-sena l-ħajja għoliet brata ferm anqas mis-soltu u dan ifisser li l-kumpens tal-għoli tal-ħajja se jkun 58 ċenteżmu fil-ġimgħa. Madankollu l-Gvern sostna li l-familji ħaqhom iktar minn hekk u għalhekk se jingħata bonus addizzjonali ta' 35 euro fis-sena. Fil-verità, il-kola huwa kumpens mhijiex żieda. Jekk is-sena l-oħra qed jagħtik ta' dak li diġà ħadlek, jekk is-sena l-oħra bil-għoli tal-ħajja qed tieħidlek 58 cents għas-sena d-dieħla, il-Gvern qed jagħtik 58 cents. Dawk it-35 euros qed jagħtihomlok il-Gvern ta' xi ħaġa li ma ħadlekx. Il-bonus seħduh il-ħaddiema full-time kollha l-pensjonanti kollha dawk fuq benefiċċji soċjali u l-istudenti. Dan ma japplikax biss għal dawk il-ħaddiema li se jgawdu mit-tnaqqis fl-income tax. Hawn ir-rata ta' income tax ta' 29% se tinżel għal 25% għal dawk li jaqilgħu inqas minn 60,000 euro fis-sena. Għal darb'oħra l-Gvern se jkun qed jeżenta mit-taxxa lil dawk li jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Din se tkun estiża sa Ġunju tas-sena d-dieħla u l-valur ta' proprjetà residenzjali jitla għal 150,000 euro. Fost il-miżuri fiskali fil-budget tal-2015 tispikka l-istabbiltà fil-prezzijiet tal-gass u l-fuel. Ħankunu qegħdin allura nagħtu waħda mill-itwal ġirjiet biex ngħidu hekk li matulhom dawn il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżna baqgħu stabbli u baqgħu baxxi. Fil-fatt il-prezz tal-gass se jibqa' stabbli sa April li ġej. Iċ-ċilindru ta' 12 kilo li huwa l-iktar wieħed li jintuża se jibqa' jinbih għal prezz ta' 18 euro. Minkejja li se jiżdied id-dazju u l-prezz tal-petrol u diesel xorta ser jorħos u dan għax il-Gvern innegozja prezzijiet aħjar. Mill-ewwel ta' Jannar il-prezz tal-petrol se jorħos b'2 ċenteżmi minn kif inhu llum għal euro u 42 ċenteżmu. Dak ta' diesel se jorħos b'ċenteżmu għal euro u 35 ċenteżmu kull litru. Il-prezzijiet se jibqgħu stabbli sa Marzu li ġej. Grazzi għal din il-politika ta' stabbiltà fl-aħħar xhur il-prezz tal-fuel f'pajjiżna kien irħas mill-medja Ewropea. Fil-budget jispikkaw ukoll numru ta' inizjattivi li jippermettu l-ħidma konġunta bejn il-Gvern u l-privat. Għal dan il-għan twafqet il-kumpanija Projects Malta propju sabiex toħroġ b'inizjattivi bejn il-Gvern u l-privat fil-waqt li tikkoordina l-ħidma biex jitwettqu l-istess inizjattivi. Fil-qasam tas-saħħa l-Gvern waqqaf il-kumpanija Medical Plus li se tidħol f'arranġamenti ma' speċjalisti bil-għan li jiżdiedu n-numru ta' operazzjonijiet u bekk jitnaqsu l-listi ta' stennija. Se jkun hemm żieda ta' sodod fl-Isptar Mater Dei u se jidħlu protokolls u sistemi li jtejbu l-effiċjenza. Il-Gvern innota wkoll il-mediċini out of stock niżlu minn 130 għal 5.
Bilan li serraħ ras il-ġenituri ta' persuni b'diżabilità, il-Gvern ħabbar li se jingħata bidu għal żvilupp tal-ewwel 10 tidjar residenzjali fil-komunità għal persuni b'diżabilità. Pen bla preċedent favur il-persuni b'diżabilità biex il-persuni b'diżabilità jidħlu fis-suq tax-xogħol. Biex il-persuni b'diżabilità issa il-liġi li għandna ilha għandna minn 1967 suppost li kull kumpanija tħaddem numru ta' persuni b'diżabilità. Il-messaġġ ħajkun min mhux lest li jagħmel dak l-obbligu bil-liġi irid iħallas. U dawk il-flus ħajmorru biex nimpjegaw aħna u nħarġu aħna lil persuni b'diżabilità. Permezz ta' miżura oħra fil-budget persuni b'diżabilità li jsibu xogħol xorta waħda se jibqgħu jieħdu pensjoni sħiħa. Fil-qasam tal-enerġija, l-Gvern żamm il-weda elettorali tiegħu minn Marzu li ġej se jibdew igawdu minn roħs fit-tariff fin-negozji wkoll. Ir-roħs se jkun ta' 25% għall-elettriku u 5% għall-ilma. Permezz ta' dan ir-roħs il-Gvern se jkun qed iħalli 80 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Rigward it-trasport pubbliku in-nol ta' servizzi ġdid se jibda jopera mis-sena d-dieħla se jibqa' l-istess. Madankollu is-servizz se jkun wieħed aħjar. It-traffiku se jkun ikkontrollat aħjar permezz ta' sistema ta' kameras imwaħħnin f'postijiet strateġiċi. B'hekk imbagħad jitilgħu messaġġi fuq screens impoġġija apposta biex is-sewwieqa jkunu gwidati aħjar minn fejn għandhom jgħaddu. Miżura oħra mmarata lejn it-tnaqqis ta' traffiku hija dik magħrufa bħala carpooling li tinċentiva l-użu ta' inqas karozzi. Fil-fatt karozzi li jkun fihom iktar minn 3 persuni se jkunu jistgħu jużaw bass lanes u jipparkjaw f'żoni riservati għalihom. Fil-baġit tas-sena 2015 issir referenza partikolari għan nofsinhar ta' Malta kif ukoll għal Għawdex. F'Għawdex se jkun żviluppat ċentru mediku. Fl-istess waqt il-Gvern tenna l-pjanijiet tiegħu li jiftaħ dar tal-anzjani f'Għawdex hekk kif issa ħarġu l-permessi kollha minn MEPA. Il-baġit ħabbar ukoll li se jerġgħu jiżdiedu l-istipendji mhux biss tas-sena d-dieħla iżda għal kull sena wara. L-istipendji se jiżdiedu bir-rata tal-għoli tal-ħajja prorata mill-ewwel ta' Jannar. Fil-qasam edukattiv is-sena d-dieħla se jibda l-pjanar u xogħol fuq żewġ skejjel ġodda f'Ħaddingli u Ħall-Kirkop. In-nefqa kapitali tal-Gvern fuq l-Università se tiżdied b'55% minn 4.5 miljun euro għal 7 miljun euro. Dawk li rajna huma uħud mill-punti ewlenin tal-Budget 2015, budget li jippremja l-bżulija. U wara li segwejna il-miżuri imħabbra fil-budget tal-2015, se nkomplu d-diskussjoni tagħna flimkien mad-Deputat Prim Ministru Lewis Grech. Fil-budget fih taxxi indiretti ġodda, sa kien hemm min ikkritika dan il-fatt. Kif tirrispondi għalih dan? Ħanibdew minnu x'kien l-ispirtu tal-budget. L-ispirtu tal-budget kien li anke u di essenzjali forsi semmejta fl-ewwel mistoqsija li saqsejtni it-tibdil strutturali. Aħna l-mod kif qed napproċċjaw il-budget huwa b'mod differenti milli kien jiġi approċċjat fi żminijiet oħra. Aħna qed ngħidu li rridu ndaħlu s-sistemi li jagħtu dixxilpina fl-ekonomija tagħna, dixxilpina mentali wkoll, għaliex qed ngħidu li jrid jinqata' l-abbuż għax jiena nemmen li għandek il-maġġoranza assoluta jekk mhix il-poplu kollu ma li ma jridx abbuż mis-sistema. U aħna qed ngħidu rridu li jkun hemm xogħol, irridu qed ngħidu wkoll li d-dinjità li tagħta liż-żgħażagħ, lis-single parents, l-iżvantaġġati hija li intu ddaħħalhom fid-dinja tax-xogħol, dik hija d-dinjità propja mhux li jieħdu l-benefiċċji għax billi tieħu benefiċċji mhux qed tieħu dinjità, ma jekk issib ix-xogħol qed tieħu dinjità. U aħna konċentrajna ridna nagħmlu r-riformi strutturali kollha u din hija importanti għax irid ikollok kuraġġ biex tirriforma l-affarijiet strutturali fil-pajjiż. Ekkun fatti kemm huwa faċli li tbiddel mentalità li ilha mentalità jiena dejjem ngħid l-iktar tista' tbiddel ħafna affarijiet il-liġijiet, però mentalità hija diffiċli li tbiddilha, probabbilment hija l-aħħar ħaġa l-iktar ostaklu diffiċli li teleb. Però aħna nemmnu li għandna koraġġ biżżejjed u jrid ikollok koraġġ biex tbiddel. Però mbagħad tkun taf ukoll li qed tbiddel qed jagħmilek sens eventwalment għal benefiċċju tas-soċjetà kollha kemm hu. U l-miżuri kollha li ħadna huma antiżi l-ewwel ħaġa li aħna dak l-abbuż inneħħuh, ġifier nagħtu r-rimedji kollha neċessarji. Però barra li tneħħi l-abbuż, meta inti tneħħi l-abbuż, tkun ukoll qed tagħti inċentivi biex anke dawk li ma setgħux isibu x-xogħol jixtiequ jaħdmu intom qed tagħmililhom iktar faċli.
U aħna għamilna daw il-miżuri kollha biex finalment il-kunċett ta' xogħol, il-kunċett ta' tibdil strutturali jagħmel il-pajjiż iktar dinamiku, iktar produttiv u jagħti d-dinjità neċessarja lil daw kollha li jixtiequ jaħdmu. U mbagħad inti toħloq il-ġid li kif għadna qabel u mbagħad qasmu skont il-bżonnijiet u min għandu l-iktar bżonn igawdi. Però meta tiġi għal fatt li aħna xi ħadd ikkritikana li għamilna xi taxxi indiretti, meta wieħed jara in the scheme of things, meta tara il-picture globali kollha, meta inti qed tieħu il-budget kollu tinduna li meta tikkwantifikhom taxxi indiretti kollha, naħseb li għamilna bej wieħed u ieħor jekk ma nisbalja xi 26 miljun li taxxi indiretti qed meta wieħed jara biss. Jekk inti tikkonsidra dak it-taxxi li neħħejna minn 27 ġibnihom 25 ġifieri li aħna frankajna għandek iktar xton fuq ma 17 miljun. Għax dik hija importanti wkoll kemm in-nies ħajkollhom iktar flus fil-but eventwalment. Il-kejl prinċipali tal-individwu li mill dak li ktibna u dak li għedna kemm fadallu u kemm ħajonfa. Issa meta inti tara r-realtà tagħha, jekk inti ħatiħu l-industrija, jekk inti ħatiħu l-business, il-fatt li aħna ħannaqsu it-tariffi tad-dawlu il-madaħa jħalli lilhom iktar 50 miljun. Meta wieħed inti ħatara wkoll dak li qed ngħidu li ħanatu kull wilt 400 mbagħad jiġi taper dal-200, da li naħtoq minna 9 miljuni, però inti ħatati xi ħaġa wkoll lis-soċjetà li ħatħallih aħjar anki dak dan. Allura meta wieħed ikollu kritika illi ma żid xejn taxxi diretti, anzi naqqasnihom it-taxxi diretti u taxxi indiretti kellek 26 miljun f'budget ta' dik il-kwantità, allura wieħed veru jgħid isma' da ma tantx hemm argumenti x'wieħed jikkritika u fil-fatt jekk inti tara il-response li kien hemm mill-instituted bodies kollha kienu pjuttost pożittivi. Ovvjament dejjem ikun hemm xi ħaġa li wieħed jixtieq li jagħmel aħjar, imma meta wieħed jara il-kummenti tagħhom wieħed jinduna li kien budget li huma għal kull settur qed nitkellmu meta mhix faċli li inti tolqot il-constituted bodies, il-unions u ssib linja li fil-fatt oġbot li qalet isma' da ħajkun ta' benefiċċju lil kulħadd. U jidher allura li aħna bħala gvern indirizzajna lill-maġġoranza assoluta tal-poplu Malta u naħseb li l-kritika fuq it-taxxa indiretta hija kritika li hija dgħajfa u wieħed jibda jaqbad ma l-affarijiet iż-żgħar għax ovvjament meta jara kollox ma kollox ma tantx wieħed jista' jkritika. Semmejna il-bżonn li jkun hawn bidla fil-mentalità f'pajjiżna. Issa x'inhuma sfidi oħra illi hemm bżonn li pajjiżna jaffaċċja biex ovvjament l-aħħar ikun li l-ekonomija dejjem tibqa' tikber. Li għandek forsi waħda mill-affarijiet li inti kull budget, kull ekonomija ħajkollha u anki l-finanzi ħajkollhom bżonn ċertu disciplina budgetarja li inti mhix ma tfissirx li ma jkollokx flessibilità u laqas tfisser austerità x'aħna fil-fatti da huwa ħaġa oħra li ta' min isemmi waqt li kulħadd jagħmel jagħti benefiċċji billi però jipprova jdaħħal ukoll xi forma ta' austerità, aħna fil-budget tagħna ma daħħalna l-ebda forma ta' austerità. Disciplina mingħajr austerità f'termini sempliċi. Jiġifieri li f'termini sempliċi aħna qed ngħidu li jkollok ekonomija serja, li jkollok li timxi kif suppost mingħajr l-abbużi waħda minnhom hija nagħtika x'inhi għad-disciplina. Disciplina li inti ma jkollokx abbużi fis-sistema li tħallihom għaddejjin, allura tibda tnawwarlek il-sistema kollha. Jew inkella tibda kemm jista' jkun ma tagħtix l-inċentivi neċessarji biex ikollok il-produttività li inti ma tibdix il-burokrazija tħalli għaddejja. Allura dawn huma kollha miżuri li eventwalment jagħmlu pjuttost sistema disciplinata li inti għandek bżonn u dik it-tip ta' mentalità forsi li wieħed jasal li anke meta miżuri li jidhru inizjalment li jistgħu jkunu xi ftit ibsin ma tantx ħadna minnhom, però jekk ikollok trid tagħmelhom irid ikollok il-karaġġ li tagħmelhom biex eventwalment ikollok xi ħaġa li tfisser ħafna iktar. Jiġifieri jekk inti tibni fuq is-sod u qed ngħidu biex tibni fuq is-sod trid tbiddel ukoll il-mentalità kif tħares lejn l-affarijiet. Ekku, kummenti konklusivi, ovvjament fil-qosor.
Jina nemmen li għanna tajna budget li eventualment huwa wieħed minn tant budgets li ħanamlu l-qoddim, hija katina, pero għanna proġett u viżjoni u nemmen li dali qed nagħmlu jagħti ottimizmu għal-futur tagħna qed inħarsu l-qoddim u jekk wieħed jara u jekk jara bil-figuri mhux qed ngħidu bil-kliem biss, wieħed jinduna li aħna li nagħtu kwalità ta' ħajja aħjar lill-pajjiżna lill-individwu da qed jirnexxinna qed nwettquh, jekk wieħed ukoll jara il-manifest elettorali tagħna li aħna f'inqas minn 17-il xahar wieħed għamel diġà ammont sostanzjali tal-manifest, ħafna iktar mill-li wieħed kien jistenna, għax kulħadd joħodha for granted li da qisu xejn mhu xejn. Mentri daw l-affarijiet li jekk inti tajt isma' bejn il-budget liħor u dal-budget kemm wettaqna għax hemmhekk eventwalment tittara jekk inti il-kel tiegħek bħala gvern, jiena nemmen li qegħdin on track u s-snin li ġejjin ħankomplu għaddejjin on track. Grazzi għamek li deputat Prim Ministru aħna minna ħatana infakrukom li tistaw iżżuru l-paġna Facebook ta' One News u li dan il-programm se tkunu tistaw issibuh sħiħ fuq il-channel ta' One News fuq YouTube. Grazzi tal-li kontu għana l-komplement tal-lejli tajjeb.